Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li Simon Busuttil dalgħodu ppreżenta rikors fil-qorti sabiex il-5 kawżi ta' libel li jagħmel kontra l-midja tal-Partit Laburista u tal-General Workers Union jinstemaw b'urġenza. B'reazzjoni l-Partit Laburista sostna li minflok jilgħab il-logħba tal-avukati ikun aħjar għal Simon Busuttil li jgħid x'inhuma r-rabtiet tal-Partit Nazzjonalista mal-persuni li qed jgħajjar. L-istarija tal-Partit Laburista komplet tajt li waċċar li Simon Busuttil kienet jaħbi l-fatt li saret laqa fl-uffiċċju tiegħu fejn intqal diskors li xtaq iżomm mistur għaliex kieku ma kellux jaħbi kien jiddikjara mal-ewwel. Biex jitfgħu allegazzjonijiet bla doċċ u ħmieġ, Simon Busuttil u l-partit tiegħu jiġu l-ewwel. Iżda wasal iż-żmien li flok konferenzi fejn jitfgħu il-ħmieġ, Busuttil u l-Partit Nazzjonalista jagħmlu konferenza biex jitfgħu ftit dawl fuqhom infushom. Temmet tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.